Franz is a person leali ħafna in il-partit, u ġentlom, u a persona ċajtira, simpatica, iżda fuq kollox u a persona serja, għandu dik ċertu maturità politika, l-esperienza politika u l-lum ukoll. Franz is a persona u naħseb wieħed mill-sfortunatament ftit politiċi li għandna f'Malta, li għandu ċertu kultura, li għandu ċertu knowledge kbir fuq diversi soġġetti, speċjalment nitkellmu fuq arti, persuna li ħobb jaqra ħafna. U għalhekk dan huwa importanti għaliex huwa importanti li l-politiku ma jingħalaqx biss fuq temi ekonomiċi tek temi politiċi, sewwa importanti li jkollu l-istampa globali biex jifhem diversi setturi li fuq kollox li jinteressaw in-nies biex bekk ikun anke aktar viċin in-nies. U naħseb jiena din hija importanti ħafna minn dan l-aspett għax ikun jista' jifhem aktar xi kultant anke aktar kuntesti storiċi b'mod globali.